Kienet mara ta' kwalitajiet mill-isbaħ b'kuraġġ kbir li taf tħobb lil kull persuna li tiltaqa' magħha. Hekk kienet deskritta l-attriċi Margaret Agius minn Dun Godwin Preka waqt il-funeral tagħha li sar il-ġimgħa wara li tilfet il-battalja kontra l-kanċer. Dun Godwin qal li Margaret, il-mara tal-kompożitur popolari Ray Agius, kienet mara li żommok tħares lejha b'ammirazzjoni li ma bħala, hekk kif għexet ħajjitha bl-aħjar mod possibbli billi tferraħ lill-oħrajn minkejja tbatija li kienet għaddejja minnha tul dawn l-aħħar snin. Margaret tibqa' popolari għal bosta produzzjonijiet televiżivi u teatrali li ħadet sehem fihom fejn kemm il-darba nislitilna tbissima jew dema bl-interpretazzjonijiet impeccabbli tagħha. Jitwieldet fl-Awstralja u ġiet tgħix f'Malta fl-età ta' 7 snin fejn għal numru ta' snin kienet ukoll edukatriċi. Margaret kienet ukoll awtriċi fejn ippubblikat 2 kotba bl-isem ta' In Your Brace u L-Mitna. Bosta kienu dawk li sellmu l-memorja ta' Margaret Agius fil-Knisja Ħnina Divina n-Naxxar fejn ingħatat l-aħħar tislima.